Għal daw kollha li huma dilettanti tal-modelli u l-figurini fuq skala magħmulin blidejn, wieħed jista' jżur il-wirja li qed tiġi organizzata fin-Notre Dame Gate fil-Birgu mill-Malta Society of Model Makers. F'din il-wirja m'eżibizzjoni ta' ajruplani, dajes u submarines militari, diversi xenni mill-gwerra, kif ukoll ta' figurini u skulturi bl-injam. NetNews kellem ma' Peter Kallejja, wieħed mill-organizzaturi, fejn spjega iżjed dwar xiex tikkonsisti din il-wirja. Mela, inna norganizzaw dal-aħħar 23 sena bej wieħed u ieħor. Aħna il-Malta Society of Model Makers, grupp ta' ħbieb, familja li nintaqgħu darba fil-ġimgħa biex nagħmlu laqgħa bejnietna u niddiskutu x'qed nagħmlu mhux qed nagħmlu. Min ikollu xi problema minn ma jkollux u nitalmu minn xulxin. U di ovvjament ta' darba fis-sena tagħna l-esibizzjoni annwali li kulħadd iġib xi ħaġa jkun ilu jipprepara minn sena qabel jew minn setnej qabel biex nuru n-nies x'nagħmlu ma nagħmlux. Hawn ħafna dilettanti, ġifieri kulħadd jieħu pjaċir jiġi, hawn ħafna xogħol ix-xogħol kollu li hawnhekk kollu bl-idej, ġifieri ovvjament. Bl-idej minnu scratch builds, minnu mill-kaxxa, hawn il-figuri, ġifieri għandna l-figuri, hawn it-tip ta' figuri hawnhekk li jkunu 28 mil per eżempju, u kollha impittruhom waħda skont l-uniformijiet u skont l-era tagħhom. Din l-attività se tiġi fit-tmiema nhar il-Ħadd 23 ta' Marzu fil-5 ta' filgħaxija u se tkun miftuħa kuljum mid-9 ta' filgħodu u sas-6 ta' filgħaxija matul il-ġimgħa u fis-7 ta' filgħaxija matul tmiem il-ġimgħa u f'festi pubbliċi.